Iċ-ċentru tal-immigranti ġewwa l-Marsa jinsab fi stadju avvanzat biex jingħalaq kompletament mingħajr ma jitpoġġa piż żejjed ġdid fuq il-lokalitajiet oħrajn. Kienet din il-miżura li l-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri aċċenna għalija waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta li rridu għal uljedna u li tat rendikont tal-miżuri ewlenin li tħabbru fil-budget għal dan il-Ministeru. Fost oħrajn il-Ministru Camilleri tenna li sa nofs is-sena d-dieħla se jingħalaq iċ-ċentru miftuħ tal-Marsa biex bekk iż-żona tingħata lura lil-Marsin f'qagħda riabilitata. Il-qudiem din iż-żona se tkun qed tintuża mill-laqdiet u żgħażagħ Marsin. Tul id-diskors tiegħu il-Ministru tenna li dan jista' jsir kif il-ħidma u l-politika tal-Gvern fil-qasam tal-immigrazzjoni kienet suċċess. Xhieda ta' dan huwa tnaqqis drastiku fin-numru ta' waslit ta' immigranti fl-aħħar xhur. Dan fil-waqt li kien hemm rekord immigranti li ġew irritornati jekk kif instab li ma kellhom l-ebda dritt tal-ażil. Il-Ministru Camilleri hawn tenna li l-piż inqasam ukoll ma' pajjiżi Ewropej oħrajn. Intant dwar dan il-Ministru tenna kif Malta mhux se tkun sensittiva ma' immigranti li jieħdlu f'pajjiżna b'mod irregolari għal skopijiet ekonomiċi. Il-Ministru rrimarka kif se jibqgħu jsiru l-investimenti neċessarji kollha fil-korpi dixxiplinati ta' pajjiżna sabiex ikomplu jżidu riżors uman u jtejbu t-tamir. Dan l-investiment fost oħrajn se jmur għal korp tal-Pulizija e kif mis-sena d-dieħla se jkunu qed jilbsu uniformi ġdida. Fakkar ukoll fil-proġett tal-Pulizija fil-komunità li se jkun estiż. Dan fil-waqt li se tiġi sostnuta l-ħidma tal-Aġenzija s-Sapport tal-Vittmi li tappoġġja lill-vittmi tal-kriminalità permezz ta' ingaġġ ta' aktar ħaddiema u professjonisti. Huwa fakkar ukoll dwar prattiċi ġodda li se jiddaħħlu biex itejbu sistema tas servizzi korrettivi bħal dik tal-electronic tagging. Li għall-ewwel darba f'pajjiżna qegħdin naraw li nimxu lejn low security prison within prison walls stess illi ikun hemm l-ewwel ċentru riabilitattiv li jilqa' numru kbir ta' persuni. Qed nitkellmu fuq 140 persuna illi jistgħu jgawdu minn dan iċ-ċentru riabilitattiv waqt illi jkun hemm qed jaqdu jew inkella din iservu is-sentenza fil-konfront tagħhom.